L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek qabbel il-pajjiżna ma' pajjiżi li kellhom jitolbu bailout. Dan anke jekk fl-aħħar xhur l-Aġenziji ta' Kreditu saħħu li l-ħarsa l-ġejjieni hija waħda stabbli u Malta rreġistrat fost l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Mistoqsi kif jista' jkun kredibbli meta l-previżjonijiet tiegħu u tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li pajjiżna kien se jitlob bailouts fumaw fix-xejn, Fenek wieġeb hekk. Ir-realtà meta tidħolġu l-ħajt tinduna li tħalt. Kenna pajjiżi li damu snin twal għaddejjin b'dan it-tip ta' ritmu. Nistgħu nsemmuhom il-pajjiżi bħal Greċja, il-pajjiżi bħal Ċipru, il-pajjiżi tajjeb bħal kellna Spanja, kellna diversi pajjiżi li daħlu fil-kriżi. Skontu il-gvern ma jistax jibqa' għaddej kif inhu għaddej. Imma jekk il-gvern jibqa' iżomm ma' din ir-rankatura illi qabad tajjeb f'dan l-ewwel sena u nofs illi ilu fil-gvern, ovvjament se jibdew jinxtalu l-arbens. Mistoqsi jekk dan ifissirx li Malta se jkollha titlob bailout, Fenek żied hekk. Jekk il-gvern jibqa' sena wara sena jimxi f'din it-triq, allura se jġib il-pajjiż f'dik iċ-ċirkustanza. Fuq kollox, l-eks Ministru tal-Finanzi kellu din il-lezzjoni xjati. Inti tidħolġu l-ħajt mhux ma li tibda t-triq. Ma jekk tibqa' tafas il-gasp tal-imut maniera li titlef il-kontroll tal-karozza. Id-dikjarazzjonijiet ta' Fenek jixbħu lil dawk li Simon Busuttil għamel fl-aħħar xhur. X'inhuma dawn il-botots ħomor illi pajjiżi illi waslu għal bailout għaddew minnhom u ma tawx kasom u għalhekk waslu fejn waslu. Iżda sa issa ir-riżulta li dawn il-previżjonijiet kienu kollha żbaljati.